L-avvanzi kbar li qed isiru fit-teknoloġija u l-kooperazzjoni globali huma bla preċedent, tant li qed jippermettu biex studenti jkollhom iċ-ċans li jaraw il-ġmiel u s-seħer ta' filfla aktar mill-qrib. Dan se jkun jista' jsir permezz ta' proġett propost mis-Segretarjat tal-Edukazzjoni Kattolika li se jesplora ambjenti lokali li mhumiex faċilment milħuqa. Dwar il-proġett kellimna ma' Angela Charles li hi Service Manager fl-istess segretarjat u spjegat li din it-teknoloġija hi waħda innovattiva fil-qasam edukattiv fejn l-istudenti se jkunu qed jiġu esposti għal realtajiet ġodda. Meta t-tfal tisponihom għal realtajiet ta' veru li tesperjenzaw fil-ħajja, iktar jitalmu, imma dawn l-esperjenzi ma jkunux komuni, għax ovvjament se nużaw il-VR f'postijiet pereżempju llum issemma fil-fla. Fil-fla ma sawx immorru aħna il-bnedem komuni, allura jista' jkun li nipproduċu materjal għal virtual reality fejn it-tfal jistgħu jiġu immerst, jiġu ġifier fir-realtà ta' postijiet fejn ma jistgħux imorru. Dan u wieħed minn 5 proġetti rebbieħa minn fost ta' applikazzjonijiet li ddaħlu fit-tieni edizzjoni tan-National STEM Community Fund 2023 u issa se jkunu qed jibbenefikaw minn fondi allokati. Il-National STEM Awards 2023 hija inizjattiva tan-National STEM Engagement Working Group immexxi miċ-Ċentru Interattiv tax-Xjenza Esplora fih dan l-Emcast. Il-Fond Komunitarju STEM u proġett soċjali bilan li jinxteret l-arfin u l-kultura tas-suġġetti fil-komunità. Il-fondi allokati mmexxin mill-STEM Engagement Working Group tal-Esplora jammontaw għal 24,000 euro. Minn dawn il-fondi se jibbenefikaw il-5 proġetti magħżula li se jkunu qed jitwettqu għal ġid tal-komunità. Il-proġetti rebbieħa l-oħrajn huma Grow Your Own mill-Kulleġġ de la Salle, Beat the Wheat mill-Assoċjazzjoni Maltija tax-Xjenzati Biomediċi, Bombs to Betoid minn Shark Lab Malta u Dice mill-Kulleġġ ta' Għawdex. Is-Segretarju Parlamentari għaż-żgħażagħ ir-riċerka u l-innovazzjoni Kita Tsoparditanti qal li riċerka u l-innovazzjoni hu settur importanti ħafna l pajjiżna u tenna li dawn il-persuni u organizzazzjonijiet qed jagħtu ħafna liċ-ċittadini biex ikomplu jtejbu il-kwalità ta' ħajjitna. Nkomplu ninvestu fiż-żgħażagħ tagħna, fit-tfal tagħna, fis-suġġetti STEM, ix-xjenza, teknoloġija, l-inġinerija u l-matematika. Għaldaqstant, permezz ta' dan il-fond li ħabbarna u li rregalajna lotjiet illum qed inkomplu ninvestu fil-komunità. Għal din l-okkażjoni attendew ukoll iċ-Chairman tal-Kunsill Malti għax-Xjenza u Teknoloġija, Tonio Portugues, u l-Kap tal-Esplora, Olaf McKay.